Fil-kumpless tal-Millennium Chapel f'Paċeville, il-komunità Agostinjana inawgurat żewġ ġonna l-meditazzjoni. L-idea wara dawn il-ġonna ddur madwar il-ġnien bibliku bl-użu ta' pjanti indiġeni għall-Gżejjer Maltin. Fuq deżinn tal-perit Richard England, il-ġonna bl-isem ta' The Word huma spazju ta' talpu meditazzjoni bl-użu tas-sensi bħad-dwal, kulurit u ħsejjes tal-asafar. L-iskop wara dawn il-ġonna hu ta' spazju seren u oażi għal kontemplazzjoni u ħsieb fil-għoli u l-bogħod mill-ħsejjes u l-ħajja kaotika ta' Paċeville fil-viċin. F'dawn l-ispazji miftuħa wieħed mill-ewwel jinnota ż-żewġ opri tal-arti, is-siġra tal-erf u s-siġra tal-ħajja. Frott l-immaġinazzjoni u l-kreattività tal-perit Duncan Polidano u l-iskultur Noel Attard. L-inawgurazzjoni tal-ġonna bdiet b'qudiesa fil-Millennium Chapel ikkonċelebrata fost l-oħrajn bil-Provinċjal Father Leslie Gatt u l-moħħ wara l-ġonna l-meditazzjoni Father Hilary Taliaferro. Preżenti għall-qudiesa kien hemm numru ta' mistiedna distinti fosthom il-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca u s-Sindku ta' San Ġiljan Guido Dalli.